Taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta George Vella għal dawn iż-żminijiet marbuta mal-ġimgħa mqazza f'dar il-Mediterran qed jittella l-musical Għalik bil-kitba ta' Maestro Mark Agius li tratta d-daħla trionfanti ta' Ġesu Kristu f'Ġerusalem, il-passjoni, it-tisliba, il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu mill-mewt u l-glorifikazzjoni fis-sema. Għalik li huwa spettaklu tal-ewwel xorta tiegħu f'Malta jinkludi orkestra sinfonika, diversi kantanti, koristi, atturi u żeffiena, imma mhux biss. Li huwa importanti ħafna f'dan il-programm, f'dan il-proġett u illi dan huwa programm ta' inklużjoni. Ara fuq il-palk hemm għad sostanzjali ta' persuni b'diżabilità li għandhom partijiet anka prinċipali u hemm ukoll karattri li huma minn minoritajiet etniċi. Dwar il-kostumi esklusivi għal dan il-musical tkellem magħna Noel Zarb tal-UNWA li adatta l-kostumi wara riċerka intensiva. Il-kostumi jagħtu l-ħajja lill-karattru, l-atmosfera u l-istorja ovvjament. Fil-fatt hija b'riċerka wkoll mhuwiex ġast naqbad kostum u ngħid ħanlibsu dan, speċjalment tal-karattri prinċipali jew inkella eżempju tal-qassisin il-kbar il-Farizej. Importanti li toqgħod anke attent għall-palett tal-kuluri u l-background tal-xenarju xi jkollok bħala background biex inti ovvjament ħinijiet minnhom jispikkaw, ħinijiet minnhom ma jispikkawx. Din il-produzzjoni b'każ tal-fuq minn 200 ruħ qed tittella bil-kollaborazzjoni tad-Dar tal-Providenza, Special Olympics Malta u għadd artisti lokali fosthom kantanti u żeffiena.